il-ħajja m'għandix tkun għażla. Din kienet lajta li dwiet mal-Belt Valletta minn għexieren li attendew mixja favur il-ħajja li saret minn Life Support Network il-ħadd wara nofsinhar. Iċ-chairperson tal-għaqda Mirjam Xiberras qalet li jekk il-liġi ta' pajjiżna tibqa' kif inhi, jiġifieri ma tippermettix l-abort, din tkun qed issalva l-eluf ta' ħajjiet innoċenti. Hija ammettiet li l-aħbar ta' tqala kapaċi tkun waħda li ġġib toqol kbir magħha, iżda saħqet li l-qerda ta' tarbija fil-ġuf qatt mi soluzzjoni. Mirjam Xiberras saħqet li l-awtoritajiet Maltin minflok jiffukaw li pajjiżna iddaħħal l-abort għandhom jassistu jassiguraw li kull persuna jkollha drittijiet kollha biex bekk l-ebda persuna ma tispiċċa jkollha tagħżel bejn ħajja u mewt. Net News kellem ma' żagħżugħ Nikolaj Buġejja fejn kompla jispjegalna l-iskop ta' din il-mixja. Aħna qegħdin hawn biex nuru mixja biex nuru dikjarazzjoni favur il-ġustizzja u favur is-solidarjetà. Saru wkoll numru ta' interventi minn persuni li jesperjenzaw l-abort. L-ewwel persuna kienet Rachel McKenzie fejn qalet li meta għamlet abort kienet ċerta li se tħoss aħjar. Iżda minflok spiċċa tħoss sar tant li tqisu bħala l-ikbar dispjaċir ta' ħajjita. Sar ukoll l-intervent minn Anthony Levantino, tabib li fil-passat għamel eluf ta' abort, iżda wara l-mew ta' bintu beda jara l-abort f'dawl differenti tant li waqaf jagħmlu. Dan hekk kif beda jara l-abort bħala qtil ta' uman u qal li ħafna jaraw l-abort bħala forma ta' kura, iżdu jarah biss bħala qtil ta' trabi innoċenti. Fit-tmiem l-attività nxtelu x-xemat bħala simbolu tal-ħajja fil-waqt li ndaq l-Nnum Malti.